Il-Labor falla fis-settur tas-saħħa u falla fil-kura li qed jingħata l-poplu Malti u Għawċi. Għall-kuntrarju, Gvern Nazzjonalista dejjem ġab lil ħaddiema u l-pazjenti fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata mill-kandidati għall-elezzjoni ġenerali Ian Vassallo u Adrian Delija fejn tkellmu fuq in-numru ta' proposti li l-Gvern ta' Robert Abela ma wettaqx fis-settur tas-saħħa. Ian Vassallo qal li l-Gvern għandu joffri kwalità ta' saħħa tajba li twassal għal kwalità ta' ħajja aħjar għal poplu kollu. Hawnhekk huwa semma numru ta' proposti li Gvern Laburista ħalla fuq l-iskaffa fosthom fond tal-mediċini ġodda u tisħiħ tal-Geoclinic li għadu ma ġiex implementat b'mod sħiħ. L-isptar ta' saħħa mentali. Insemmi wkoll it-tkabbir tal-emerġenza li kellna niftħu wkoll ċentri ta' saħħa mentali u anka wards li ma sarux. Insemmi wkoll iċ-ċentri ta' Tramuntana li ma sarx, iċ-ċentri ta' naħa tas-Sawt ta' Malta li sar ma mhux jaħdem fl-intir tiegħu. Insemmi wkoll il-Mother and Baby Hospital, l-Outpatients il-ġdid, l-Isptar Caring Grek, l-Isptar San Luqa, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li daw kollha ma sarux. Il-kandidat Adrian Delija min-naħa tiegħu saħaq li n-nuqqasijiet tal-Gvern jidhru b'mod evidenti fis-settur tas-saħħa u kien f'dan il-mument fejn fakkar fis-saga ta' Vitals u Steward serqa l-iswiet lil poplu Malti u Għawċi ma' 900 miljun euro u spjega li b'dan il-kuntratt fraudolenti l-Isptar San Luqa baqa' abbandonat u l-Għawċin baqgħu mingħajr sptar ġdid. Sptar ġenerali f'Għawdex ma nbenix. Nistieden il-kulħadd jiftakar illi St. Luke's dawn id-900 miljun kellhom ukoll fuq St. Luke's illi abbandonat kien abbandonat għadu. Caring Grek illi kellha ssir ir-rehabilitation tiegħu u assolutament ma saritx jilqa' nies partijiet minnu kundannati f'dawk illi huma rapporti peritali illi għandu il-Ministru tas-Saħħa stess. Giulia Falzon għal Net News.